Idea li nibtet fl-2006 bdiet tagħti l-frott bl-ewwel pubblikazzjoni ta' ktieb dwar iż-żbuħija, l-istorja u l-kultura ta' Malta. L-ewwel volum minn sensiela 20. Ippubblikati mis-Salesjani ta' Don Bosco, dawn il-kotba se jkollhom xejra differenti minn kotba oħra dwar Malta u Għawdex. Dan kif se tingħata importanza lil dak li ma tantx magħruf bħal fdalijiet minuri tat-tempji neolitiċi li mhumiex ħafna dawk li jitkellmu dwarhom. Dawn il-kotba se jiġu pubblikati matul l-erba' snin li ġejjin b'ħames kotba fis-sena. Biex hekk wieħed fis-snin li ġejjin jkollu librerija żgħira bl-informazzjoni ta' pajjiżna miġbura mill-lat fotografiku ta' Daniel Cilia u mill-pinna ta' Vincent Zammit. Min jixtri l-erba' kotba f'sena jingħata l-ħames ktieb xejn. Wara l-pubblikazzjoni ta' dawn il-kotba hemm skop li spjegalna x'inhu Father Charles Cini mill-iskola ta' Salesjani St. Patrick's. Taħna Salesjani ta' Don Bosco li aħna l-publishers għamilniha naturalment biex imbagħad naqgħu xi ħaġa għat-tfal tagħna hawnhekk St. Patrick's aħna għandna din l-iskola fejn żommu tfal b'diffikultà u allura hemm ftit lih li se jmuru wkoll għal din l-okkażjoni. Din l-iskola ta' Salesjani fil-jiem li ġejjin se torganizza wkoll il-fira annwali tal-ktieb bi prezzijiet imraħsa. F'din il-fira wieħed se jkun jista' jixtri wkoll dan l-ewwel ktieb dwar il-festi Maltin u Awċin.